Il-kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li jekk hawn partit politiku li jifhem lil ħaddiema huwa l-Partit Nazzjonalista. Intervistat fi Pjazza tal-Mosta, Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista għax jemmen fil-kwalità ta' ħajja aħjar għal kulħadd ippropona diversi miżuri fosthom biex titrażżan l-għoli tal-ħajja, iktar bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol u biex jittaffa traffiku fost oħrajn. Jirrikonoxxa li l-flus huma bżonjużi iżda argumenta li l-poplu m'għandux jgħix biex jaħdem imma bil-kontra. Dr. Grech ippropona li l-ġenituri li jażlu joqogħdu huma mat-tfal minflok jibgħatuhom iċ-child care b'xejn għandhom jingħataw is-sussidju daqs li kieku jużaw is-servizz. Dr. Grech irrefera għal miżura tal-Gvern li jagħti 25,000 euro lil persuni li jiċċedu l-vettura u l-liċenzja tas-sewqan. Sjega li waqt li din il-miżura hija bbażata fuq prinċipju tajjeb xorta mhix biżżejjed. Wera l-fehma li l-proposta tal-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali tal-2022 li kienet tipproponi li tingħata lura biss il-vettura jaħjar minn dik tal-Gvern. Dr. Grech sostna li l-pjan tal-Gvern biex isolvi traffiku ma jistax jaħdem jekk se jibqgħu jiżdiedu 35,000 persuna fis-sena fil-pajjiż. Semma l-kwistjoni tal-Bank HSBC f'Malta u esprima tħassib serju għax skontu il-pajjiż ma rnexxlux jattira partijiet interessati għax-xiri tal-bank. Irrefera l-ħatra ta' Leonid McKay fl-Aġenzija Jobs Plus u qal li l-Partit Nazzjonalista mhux jikkritika lil kap eżekuttiv tal-Partit Laburista bħala persuna iżda mhux issir distinzjoni bejn il-Partit Laburista u l-Gvern. Dr. Grech tkellem dwar il-problema ta' droga f'Malta u jgħid li l-Gvern ġdid Nazzjonalista jindirizza din il-problema mill-eruq tagħha. Għal-kap tal-Oppożizzjoni l-edukazzjoni tibqa' ċentrali biex iż-żgħażagħ ma jingidmux mill-vizzju ta' droga. Dr. Grech tkellem dwar iż-żjara tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fiċ-Ċina u wera ruħu impressjonat bl-avvanzi teknoloġiċi fil-pajjiż. Argumenta li din it-teknoloġija moderna għandha tintuża f'Malta u jgħid li dan is-settur hu ta' priorità għal Gvern ġdid Nazzjonalista. Dr. Grech qal li malli wasal lura Malta ssellem il-memorja tal-Aġent President Francis Zamid Demek li ddeskrivih bħala bniedem speċjali li kien ibiddel l-isfidi f'opportunitajiet għal ġid tal-pajjiż.